Raġel ta' 57 sena mill-Belt li meta tressaq il-qorti fl-ewwel ta' April li għadda kien qal li kien qed jisraq minn diversi ħwienet għax ma kellux xiekol, iddeċieda li jammetti l-akkużi miġuba kontrih. Quddiem il-Maġistrat ġew mifsud, Mario Grima ammetta li sera oġġetti bħal alkoħol u ċikkulata kif ukoll nuċċali u żeba minn diversi ħwienet. Meta tressaq taħt arrest huwa kien qal fil-qorti il-ġuħ iġġielek tagħmel kollox. Il-Maġistrat Viktor Axa li kien sema l-każ dakinhar kien qallu li s-soluzzjoni mhijiex is-serq. F'perjodu ta' 5 xhur huwa wettaq 5 serqiet żgħar minn stabbilimenti, negozji u anke minn residenza fil-Belt Valletta. Grima ammetta li wettaq dawn ir-reati bejn il-25 ta' Ottubru u l-31 ta' Marzu. Fil-qorti l-avukat tal-għajnuna legali Christopher Kirkhope qal li Grima għandu bżonn is-sosten. F'dan il-kuntest, il-qorti qalet li l-pena għandu jkollha effetti edukattivi u korrezzjonali fuq il-ħati. Biex dan il-għan jintlaħaq il-ħati għandu jsib dawk l-istrutturi maħsuba mill-Istat biex ikun jista' jwettaq dan il-perkors riabilitattiv u jiġi mejjun itejjeb l-imġiba tiegħu b'mod li jkun jista' jerġa' jiġi riintegrat fis-soċjetà. Il-Maġistrat ġew mifsud qal li fuq ammissjoni tiegħu stess qed isib lill-imputat ħati tal-akkużi kollha miġjuba fil-konfront tiegħu u jikkundannah 7 xhur priġunerija u xahar ieħor minħabba l-ksur tal-provediment tal-libertà kondizzjonata mogħtija lilu. Minn 8 xhur priġunerija jrid jitnaqqas iż-żmien li huwa għamel taħt arrest preventiv.